qed jgħidulna fuq il-linja għandi lill-Ministru Helena Dalli li l-bira filgħaxija f'Londra ngħatat premju l-Eroj tas-Sena. Ħan nitkellmu magħha. Ministru qed tismani? Iva nisimgħek. Ministru, l-għu qed naraku nawgurawlek tas-suċċess tiegħek għall-nomina tiegħek, mhux nomina, għall-premju li ngħatajt li huwa pjuttost prestiġjuż, European Diversity Award, il-Hero tas-Sena. U ngħatat ovvjament rikonoxximent tal-ħidma tiegħek dak li nixaqsam mal-ħidma lejn id-diversità fis-soċjetà Maltija. Spjega li ftit, dan il-premju xi jfisser għalik? Aktar milli għalija ifisser għal Malta, ifisser rikonoxximent għal dak li qegħdin nagħmlu, affermazzjoni ta' dak li dejjem jgħid il-Prim Ministru li rridu naħdmu u nibqgħu on our toes biex inkunu l-aqwa fl-Ewropa. Issa din tal-aqwa fl-Ewropa qed jirrikonoxxuha u qed jaffermawha l-istituzzjonijiet Ewropej stess illi fil-waqt illi kont nominata minn istituzzjoni Ewropea u diġà il-fatt li Malta ġiet nominata huwa xi ħaġa ta' prestiġju u xi ħaġa li qed jimmarka x-xogħol u l-bidla li qed inġibu f'pajjiżna. U magħna miegħi nominati kien hemm pereżempju il-Prim Ministru tal-Lussemburgu, kien hemm il-Ministru Scalfarotto tal-Italja. U il-fatt li konna nominati diġà huwa pass tajjeb importanti ħafna li mbagħad tintgħażel fost dawn in-nies ovvjament huwa rikonoxximent, affermazzjoni illi pajjiżna qiegħed fuq fit-triq verament illi qegħdin immexxu dan il-pajjiż l quddiem fejn jidħlu drittijiet, fejn tidħol ugwaljanza, fejn tidħol it-tneħħija ta' diskriminazzjoni. Huwa importanti kifet fil-fatt mbagħad fil-acceptance speech tiegħi għax ovvjament mbagħad l-arbaħt kelli nitla' nagħmel acceptance speech li ma kienitx preparata għax kifetlek meta għajt min kienu l-kompetituri jienet wasalna sawnek, illi wasalna fin-nominazzjoni, ma kontx qed naħseb illi sa nirbaħ. Meta tlajt nagħmel din l-acceptance speech tkellimt fuq il-fatt ta' kemm irridu naħdmu u nibqgħu sodi meta qegħdin naraw fl-Unjoni Ewropea stess, qed naraw fl-Istati Uniti dan il-kurrent illi jista' jkun li jreġġa' lura dan il-progress illi qegħdin nagħmlu. Mhux jirreġġa' lura ovvjament mhux biss, imma fil-pajjiżi Ewropej u allura dak li qegħdin niksbu, dak li qed jiġi rikonoxxut, dak li qed jiġi affermat irridu mhux biss nibżgħu għalih, inkomplu saħħuh, nkomplu naħdmu sabiex dawn il-kurrenti nkunu nistgħu nelbuhom. Ministru Helena Dalli, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna, prosit tal-premju u Malta kollha tirrikonoxxi l-fatt li ħdimt ħafna matul dawn l-aħħar 3 snin u l-progress f'dak li nixaqsam ma' diversità fis-soċjetà Maltija huwa dovut propju għall-ħidma mill-Ministeru tiegħek u l-gwida politika tiegħek. Grazzi ħafna. Hemmhekk se nittu pawża ftit sekondi kif niġu lura se nitkellmu rigward il-mart trasmess sesswalment.